riċenti kontrajt il-post tiegħek fuq Facebook fejn spjegajtu li għal-bidu bdejtu tieħdu xi ritratti biex isu tqajmu awareness fuq id-Down syndrome. Però x'kienet isa r-raġuni li mortu għall-immodellar mhux pereżempju battu id-drama minn flok, kif propju għażiltu l-immodellar biex jibdew biha? Bażikament jiena qatt ma żilt xejn għal Franċeska. Franċeska dejjem għażlet xi tittamel. Jiena kont dejjem warajha biex nara x'joġobha biex imbagħad ovvjament inkomplu fuq dak li kien joġob lilha. L-immodellar ġi wara li bdejna nagħmlu awareness fuq id-Down syndrome. Dak l-artiklu li jiena għamilt kien għax meta twildet Franċeska u jiena mort infittex fuq id-Down syndrome bażikament Malta ma sibt kważi xejn. Ritratti ma kont tara xejn fuq social media. Allura minn hemmhekk qed trid nagħmel xi ħaġa għaliex kienet għadha titwieled baby u bdejt ngħid għalfejn nitfgħu tfal kollha u l-parents li għandhom tfal bid-Down syndrome qegħdin jisom jiddejqu li jitfgħuhom fuq is-social media. U għedt ħanibda jiena. U hemmhekk fejn bdejt nitfa' ritratti ta' Franċeska. U minn hemmhekk wara li bdejt il-feedback kien enormi. Kif tfajt l-ewwel ritratt ta' Franċeska, il-feedback nies jibatuli, parents li għandhom tfal bid-Down syndrome jibatuli u kienet xi ħaġa vera sabiħa. U minn hemmhekk kulħadd ishom bdew jagħmlu kuraġġ u bdejna naraw iktar ritratti. U llum ovvjament tara ħafna ritratti bħalma tara ta' tfal oħra tara bit-tfal li għandhom Down syndrome m'hemm xejn differenti bażikament. Spiegajt ukoll fil-post li tfajt tal-ġenet ilu li Franċeska għandha xi pjanijiet oħra l din is-sena biex komplet qajjem iktar għarfien. Iva, Franċeska kombinazzjoni għadna kif sirna nafu li Franċeska ħatkun l-ambasċatriċi ta' Malta għal Wouldn't Change a Thing. Wouldn't Change a Thing hija organization li bdiet mill-Ingilterra u din l-organization issa spiċċat mad-dinja kollha li x'daw għażlu ambasċaturi minn kull pajjiż fid-dinja u da biex jagħmlu iktar awareness, biex jitfgħu iktar awareness jagħmlu videos l-Wouldn't Change a Thing fit-2018 bdiet għaliex kien hemm video li dan kien fuq mamis u mar viral dan il-video. U meta mar viral rawh ma nafx kemm il-miljun, kien hemm ħafna miljuni li kien wieħed mill-iktar videos li ma kien non-profit li rawh nies fid-dinja. Ġifieri kienet xi ħaġa u minn hemmhekk bdiet l-organizzazzjoni li llum mixja ħafna il qudiem u qegħdin jagħmlu awareness mad-dinja kollha. U Franċeska ħad tkun l-ambasċatriċi Maltija għal din is-sena biex inkomplu nqajmu l-awareness. U minna taħħa x'ħajkun qed jinvolvjek din il-kampanja li ħadkun għaddejja biha? Mela ħanieħdu videos, ovvjament ikun hemm ħafna videos mal-ambaxxaturi l-oħra, isiru videos intellaw content li huwa fuq inclusion, affarijiet li Franċeska ħatamel li aħna ħanuruhom il-kumplament u nitfawhom fuq il-Wouldn't Change a Thing, ħalli hemm barra nagħtu awareness u nuru n-nies li billi Franċeska u ħafna bħala li għandhom id-Down syndrome jistu jilħqu dak li jixtiequ jagħmluh, ġifieri importanti li ma nillimitawhomx aħna għaliex li jiġri ħafna drabi aħna li nagħmlu l-question mark imma tgħid tagħmilha imma tgħid hekk imma tgħid hekk. U ħafna drabi jimpressjonawna meta aħna noqogħdu naraw x'inhu huma kapaċi jagħmlu. Għaliex huma kapaċi jagħmlu ħafna huma kapaċi. Basta aħna intuhom iċ-ċans. Suċċessi kellha aktar Franċeska fil-modellar? Mela ftit qabel li kif Franċeska bdiet l-immodellar. Franċeska bdiet l-immodellar għaliex minn meta kienet żgħira kienet torina kemm joġobha. Kienet anke kif tara kamera tiġġenet. Mur l-ewwel intervista li kellna hawnhekk meta Franċeska kienet vera żgħira kif daħal il-kamera minn marret tiġri għall-kamera. Ġifieri minn hemmhekk indunajna li tħobb dawn l-affarijiet. Pruvajna l-modeling għal raġuni li il-modeling
U persuni bid-Down syndrome ma tantx kienu jmorru fl-imkien, qisu xi ħaġa li ma konniex naraw. Allura hemmhekk ħanamlu iktar awareness. U kif morna kif Franceska għamlet l-ewwel kompetizzjoni li jiena kont nibża ħafna lix ma tantx inħobb il-kompetizzjonijiet fuq it-tfal, imma isniġġilit miegħi innifsi għax qed din mhux ħanamluha ħabba kompetizzjoni u għadna sal-lum. Ma nagħmluhiex ħabba kompetizzjoni imma biex namlu għarfien li ma jimportax billi jkollok id-Down syndrome u tmur fuq il-catwalk, m'hemm xejn. U hekk urejna li Franceska użat il-catwalk biex għamlet għarfien u kella suċċessi wkoll, ġifri għalkemm għandha Down syndrome xorta rebħet titli għax minn meta bdiet rebħet ħafna titli Franceska. Ġissi forsi semminna xi wieħed hekk partikolari. Mela rebħet Miss Top Model, Miss Valentine, Miss Christmas, kollha Junior Christmas, Junior Valentine. Xi wieħed favorit? Valentine, kif fallu Christmas? Valentine u Christmas. Dak li tal-li. Dak. Umbat, morna international ukoll għaliex Franceska modellat fil-London Fashion Week. Ejwa, dika follow jajta u f'Oktober li għadda morna Amsterdam u Franceska modellat fil-Diversity Fashion Week. Il-Diversity Fashion Week hija xi ħaġa speċjali u ħafna l-qalbi għaliex fil-Diversity Fashion Week ikun hemm inklużjoni kompletament. Għandek il-kulħadd hemmhekk m'hemmx differenzi, kulħadd qiegħed flimkien u tella show li kien vera sabiħ, imma plus sabiħ kien emozjonali ħafna. Kien Franceska ħadet pjaċir u xamlet ġurnata jieħdu ħsiba jagħmlu la xara, jagħmlu la l-makeup, allura kienet xi ħaġa speċjali. U ġiġa stidnuha għal dis-sena. Jiġifieri diġà għandha appuntament biex immorru il-Diversity Fashion Week ta' dis-sena u dis-sena mhux ħajkollha bżonn tagħmel l-audition. Għaliex is-sena l-oħra għamlet l-audition online u bekk intgħażlet għaliex kien hemm ħafna mhux just kemm applikajna imma kella tagħmel audition online rawa u minn hemmhekk għażluha biex tkun waħda mill-modelli. Kien hemm kull ma kienu tfal kienu 4 biss, hi kienet ovvjament l-unika Maltija u kien vera xi ħaġa sabiħa. Għad kont taħseb li minkejja il-limitazzjonijiet li tqajt magħhom 7 snin li ma ma rajt xejn online fuq tfal bid-Down syndrome min-naħa ta' Malta, hekk li se nixtieq tikseb daw suċċessi kollha Franceska? Le. Fil-bidu ovvjament ikollok ħafna affarijiet oħra f'moħħok għaliex ikollok it-therapies u daw l-affarijiet allura ma tantx ikollok ħsieb x'jista' jiġri l qudiem. Anzi, naħseb l-ewwel ħaġa li jibdu jiġu f'moħħok x'ma tistax tagħmel milli x'tista' li llum il-ġurnata ngħid il-parents kollha taħsbux hekk, aħsbu fejn ħajaslu tfal tagħkom għaliex jimpressjonawkom il-ħin kollu. Kull ħaġa li jagħmlu tibda tgħidilha diħsibt mhux ħajamluha u għamluha, diħsibt mhux ħajamluha. U mbagħad wara li jagħmlu dak li inti ħsibt li m'għamlux, jibdu jagħmlu ħafna iktar. Allura tibda tieħu is-surprises kull darba li daw jagħmlu xi ħaġa li inti jaqqas biss kienet tiġik f'moħħok li tfal ħajamluha u jagħmluha. Jiġifieri le fil-bidu tibda tibża, imma jiena hekk ngħid il-parents kollha tibżawx għaliex tuhom iċ-ċans forsi jieħdu tikka aktar żmien biex jagħmlu l-affarijiet imma ma jimpurtax. Jiena dejjem ngħid il-ħajja mhijiex tellieqa. Importanti li ma tkunx tellieqa, importanti li nieqfu u napprezzaw kull ħaġa li nagħmlu bażikament aħna kollha. Huma jgħallmuk meta tkun qed tgħix ma' xi ħadd li għandu Down syndrome, jgħallmek ħafna tapprezza l-ħajja. Jgħallmek ħafna li tieqaf u tapprezza dak l-affarijiet ta' madwarek li aħna ħafna drabi meta nikbru nitilfuh. Huma iġaluk tagħmilha, allura hija xi ħaġa li b'dak il-mod ibidlulek ħajtek fl-affarijiet pożittivi, fl-affarijiet sbieħ.
ix-xogħol bħal kull tfal oħra, ix-xogħol jiżdied meta jkollok baby, it-tfal ix-xogħol ħaj jiżdied ma' kull tfal ġifieri. Id-Down syndrome ovvjament ikollha iktar għax ikollok daqsxejn iktar terapiji u hekk, imma mbagħad meta jibdu jikbru dawk it-terapiji jibdu jinbidlu, pereżempju llum tagħmel id-drama, flok fiżjo illum nagħmlu d-dancing. Allura jiġu f'affarijiet li jitħobb tagħmel qed tieħu pjaċir tagħmel kuljum u qed titħallat ma' ħafna tfal oħra. Franċeska, tixtieqek twassalek messaġġ kedhom xi ħaġa n-nies? Yeah. Never give up. Follow your dreams.